Kummissarju, tlab tagħmilha. Ma tistax tagħmelek, su kummissarju, ma fejn ngħidlek jiena. Ma fejn ngħidlek jiena, ma tistax tagħmelek, kummissarju. Il-Polit, ma tkunx pastasu mal-edukat? Nix għadin il-pastasu, nisassi. Għatlek jgħaf. Ma tridx ta' kummenti. Jekk ma jimpurtax, qegħdin ġodda Paul. Kummissarju. Dan huwa l-mod kif il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit aġixxa meta il-ġurnalisti kif għandhom kull dritt li jagħmlu talbu ir-reazzjoni tiegħu għall-aħħar żviluppi brabta mal-każ tal-arrest biżbal taż-żagħżugħ Daryl Luke Borch. Il-Kummissarju tal-Pulizija jinsab fiċ-ċentru tal-aħbarijiet lokali b'mod speċjali wara li l-Oppożizzjoni talbet lill-Kummissarju għall protezzjoni tad-dejta biex jinvestiga dwar jekk il-Kummissarju tal-Pulizija kellux id-dritt li jikseb informazzjoni dwar telefonati privati. Fil-fatt il-Kummissarju tal-Pulizija jinsab f'ċentru ta' kontroversja hekk kif hu qed jinsisti li kellu kull dritt skont il-liġi li jitlob għal kopja tal-logs tat-telefonati. Iżda kif spjega Shadow Minister Jason Azzopardi, il-Kummissarju għandu jippubblika it-talba li għamel il-kumpaniji li jipprovdu s-servizzi tat-telefonija. Nispera u nittama li allura l-investigazzjoni li għamel il-Kummissar tal-Pulizija ma kienx tikkonsisti illi ra il-log ta' telefonati li saru minn mobile phone li faċilment jista' jiġi imħassar jew manipulat. Mal-gazzetta Malta Today, l-uniku gazzetta li qed jitkellem magħha l-Kummissarju, Peter Paul Zammit iddefenda lilu nnifsu u qal li ma talabx logs tat-telefonati biksur tal-liġi. Il-ġimgħa li għaddiet iżda waqt il-programm Iswed fuq l-abjad, il-Kummissarju qal li hu kien pront u talab il-logs tat-telefonati mal-ewwel. Dawn qed ngħidu wara li ġew konfermati tramite il-phone logs li ovvjament nafu min ċempel lil min l-ewwel. Kien hemm xi ħadd li kien jaf li se jiġu investigati, kien hemm xi ħadd li seta' babasom dawn? Le. Għaliex ovvjament mal-mument li faqqat l-istorja tlabt ingħatajt l-informazzjoni li kien hemm bżonn bil-poteri kollha tal-liġi u verifikajt il-fatti. Mal-Malta Today il-Kummissarju qal li wieħed mill-persuni involuti f'dan il-każ mar għandu bil-logs tat-telefonati. Dan ifisser li xi ħadd mit-Chief of Staff Silvio Xerri mill-Ispettur Eltin Taljana, Charles Attart iż-Zambi, Daryl Luke Borch jew ommu marru għand il-Kummissarju bil-logs tat-telefonati. Il-Korp tal-Pulizija irid allura jippubblika il-talba bil-miktub li huma għamlu lis-service providers għax inti ma tistax titlob is-service providers għal log ta' calls ta' xi ħadd u minnu dak ix-xi ħadd fl-ajru tittati raġuni u liġi tajt ċaru ton dik ir-raġuni trid tkun għax ikun hemm suspett illi qed issir jew ħassir rajat gravi, serious crime li jkun punibbli biktar minn sena priġunerija, mela rrid ikun speċifiku. Aktar tard matul il-ġurnata wara li l-filmat ta' dak li seħħ fid-depo tal-Pulizija beda jixxandar fuq is-social media u li ġab il-kritika tal-pubbliku lejn il-Kummissarju, il-Korp tal-Pulizija ħareġ stqarrija ta' reazzjoni għall konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista 24 siegħa wara li fiha tal-ġustifikazzjoni dwar ir-raġuni għalfejn il-Kummissarju talab kopja tal-logs tat-telefonati. Sa dan it-tant ma dan l-istazzjon Jason Azzopardi qal li huwa lest li jkun ta' dispożizzjoni tal-Kummissarju għall protezzjoni tad-dejta fl-investigazzjoni tagħha dwar dan il-każ. Dan huwa każ fejn aħna nemmnu li l-Commissioner for Data Protection għandu jintervjeni biex jara l-fatti eżattament kif huma u naraw hekk ġiet osservata il-liġi jew le min-naħa tiegħi jiena ħankun għad-dispożizzjoni b'mod sħiħ u assolut lill-Uffiċċju tal-Kummissarju tad-Dejta jekk iħossu l-ħtieġa li jiena nista' nkun ta' xi għajnuna f'din l-indaġini f'dan l-istħarriġ. Matthew Bonnet, Net News.